naħseb l-iktar waħda li baqgħet miegħi kienet tfajla ta' xi 20 sena kienet u kienet inkwetata fuq il-ħabiba tagħha li tbagħt minn kondizzjoni ta' saħħa mentali li kienet baqgħet barra fit-tajt u kienet stressjata ħafna biex tara fejn baqgħet il-ħabiba tagħha. Ovvjament għennija kif stajna biex ovvjament il-ħabiba tagħha tkun sejf. Però fl-aħħar tat-telefonata jisni rid nara kif baqgħet hi wkoll. U niftakar qart li tipo ħadd qatt ma saqsini jien inhi okej, dejjem kulħadd isaqsi fuqha, sort of, u hekk isha vera baqgħet miegħi għax kultant ma naħsbux li kulħadd ikollu bżonn naqa' check-in biex naraw kif aħna. Seb l-iktar mod kif nistgħu ngħinu l ħadd ieħor jisu nirrealizzaw li mhux kulħadd għandu l-istess aċċess għall-għajnuna. Ġifieri ikun hemm min ikollu bżonn ħafna din l-għajnuna ma jkunx jista' jaffordja. U jekk ikollna dawn il-fondi ta' nies li jkunu qed jagħtu dawn id-donazzjonijiet biex ħadd ieħor ikun jista' jaċċessa din l-għajnuna. Tkun xi ħaġa kbira ħafna u tkun qed tgħin il-min ma jistax iħossib lilu nnifsu.